Il-kap nazzjonalista Elix Borg f'għadba ta' elezzjoni ġenerali spiċċa siqlem u siqlawn fuq is-suġġett tal-IVF. Wara li għal diversi drabi ftaħar li vvota kontra l-emendi fl-IVF, illum il-kap nazzjonalista f'attività ta' jumlhom ipprova jiġġustifika il-pożizzjoni tiegħu. Ma nistgħux illum ukoll ma ninsew lil dawk in-nisa li qed jipprova jkollhom it-tfal u ma jistax ikollhom it-tfal. U lil dawn in-nisa inwiedhom li l-Partit Nazzjonalista se jappoġġjahom u ħanibqgħu favur l-IVF. Madankollu f'Settembru li għadda, Elix Borg stess ftaħar li fil-Parlament ivvota kontra emendi fil-liġi tal-IVF li kienu iddaħlu minn Gvern Laburista u taw iżjed opportunità li l-koppji jsiru ġenituri. Kenna vot rigward l-emendi fl-IVF fejn anke jiena kont wieħed mill-ftit deputati flimkien anke Mejdrin u Marvan Bartolo tal-Mosta illi ivvotajna kontra dil-kwistjoni. Waqt l-istess attività, il-kap nazzjonalista spiċċa kkopja kelma b'kelma il-proposta li ħabbar il-Partit Laburista fir-rigward tal-maternity leave. Wara li fl-ewwel ġurnata tal-kampanja elettorali il-Partit Laburista ħabbar il-proposta li l-maternity leave se jiżdied b'6 xhur, fl-imġar kważi ġimagħtejn wara, Elix Borg għamilha il-proposta tiegħu. Nestendu il-maternity leave għal 6 xhur paga sħiħa. Borg ftaħar ukoll bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista tas-Suċċessjoni. Proposta li kif spjega tajjeb il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela s-Sibt bil-moħħbi se tkun qed titfa' piż finanzjarju ħafna akbar fuq il-familji Maltin u Għawċin. Tal-onestà, li mhux inwiet affarijiet lin-nies li jidhru li huma tajbin imma li jpoġġuhom realment f'sitwazzjoni għar. Li jidhru li qegħdin jagħtu nifs temporanju lill-familji tagħna, iżda dak li verament ikunu qegħdin jagħmlu huwa li jiġbdu n-nifs mingħand il-familji tagħna b'mod u maniera li jħalluhom bla nifs. Iżda l-Borg dan ma jfisser xejn, tant li ddiskrivija bħala terremot. Tant kemm hija kbira dil-proposta li ħolqot terremot!